Fil-ġimgħat li ġejjin se jiġi ppubblikat dokument finali b'qafas ta' politika tfal sal-2030 wara li dokument inizjali marbut ma' dan kien miftuħ għal konsultazzjoni fejn daħlu l fuq minn 200 sottomissjoni mit-tfal u 35 sottomissjoni oħra minn nies u entitajiet li huma stakeholders fil-qasam. Dan sostnieh il-Prim Ministru Robert Abela f'indirizz li għamel feluq il-Konvenzjoni Eurochild li tlaqet f'Malta f'dawn il-jumejn b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Maltija għal ġid tas-soċjetà. Iċ-chairperson ta' din il-fondazzjoni il-President Emeritu Mary Louise Colero Prega hija wkoll il-President tal-Bord Amministrattiv tal-Eurochild, organizzazzjoni internazzjonali li tiġbor fih dana għaqdiet differenti fl-Ewropa li jaħdmu ma' tfal. Il-Prim Ministru saħaq li dan il-qafas tal-politika tfal għandu jaħdem id fit ma' direzzjoni importanti li qed jagħti l-Gvern favur il-kwalità tal-ħajja tal-familji. Dan hekk kif jitkellem fuq temi komuni li jqajmu tfal stess fosthom il-kwalità tal-ħin mal-familja, l-ambjent, is-saħħa u l-edukazzjoni fost oħrajn. Għal tfit ma' dan ix-xogħol qed isir hemm il-Pjantazzjoni Nazzjonali għall Garanzija tat-Tfal li fih hemm miżuri importanti li l-Gvern Bruħ Soċjali qed jimplementa biex ikompli jindirizza realtajiet soċjali. Hawn innota kif nofs il-miżuri soċjali f'dan il-pjantazzjoni qed jiġu implementati foqsma kruċjali bħas-sigurtà soċjali, l-edukazzjoni, is-saħħa u l-akkomodazzjoni. Fil-Konvenzjoni tal-Eurochild il-Prim Ministru Abela għal pajjiżna jrid jibqa' miftuħ u jkompli jagħti spazju lil vuċijiet tat-tfal. Dr. Abela temm jgħid li it-tfal mhumiex biss il-preżent u l-futur, iżda l-bażi tas-soċjetà Maltija li rridu nibqgħu nagħtuhom kull appoġġ biex il-ġejjieni ta' dan il-pajjiż ikun isbaħ.